Għattat il-nanna. L-għati tal-borma li u jara xejn. Xandi, Eli, jara xandi. Daqsek jisa Francisco. Borma tal-metal. X'namlu bil-borma? X'tamel in-nanna? X'tamel in-nanna u l-mama? Għal xiex tuża l-borma biex Sajjar! U għanna u koll li marfa tal-injam. Tamijaj il-borma l-lum. Sanamlu l-lum, ħansajru. Xtaħsbu, nibdew nsajru, ħatejnu, ninsajru borma minestra Lucy ħatejni. Jena, Ġulja, bonġu Ġulja. Għal-edwa wara. ħatejn, għal-edwa fuq il-nar. Is-sibt. U n-nannu d-deċida li jgħin l-nanna. Għalek id-deċida li jsajjar borma minestra. Id-deċida li jsajjar borma minestra. U x'għamel il-nannu? Mar fil-kċina. Għażel l-ingredienti. Ħareġ il-borma. U x'għamel tefa l-ingredienti fil-borma. Fil-borma, eżatt. Borma. U x'għamel? Borma mela. Ejn mar in-nannu. Fil-kċina, jista' jkun għandna hekk naħseb jiena. Fil-kċina daħlet il-mama. Xitfuh qalet il-mama. U l-mama iddeċidiet li tixħed ftit bżar. Ftit bżar. Biex il-minestra tiġi ittieb ikollha toma. Tajba. Ixtula ftit bżar il-minestra tagħna x'taħsbu? Ixtula ftit bżar. Brava, sidna, Francisco. Ixtula ftit bżar, Isa Lucy. Ixtula ftit bżar. Brava. Isa Ġulja ixtula ftit bżar. Isa l-minestra. Isa bravo Jake, brava Ġulja. Isa l-ixtula ftit. Isa bżar. Ħatiġi tajba l-minestra. Isa tina ixtula ftit bżar. Brava. Isa Luisa, Isa Francesco. Ħalitfala ftit bżar. Isa tfara. Ħawa tirid. Isa tina nxtula ftit torsin il-minestra tagħnek. Bravi, Isa Eli. Mal-mama tixtila ftit torsin. Bravi. Bonġu ġezman. Bonġu. Xitfuh għal il-papa ħanixtila ftit mel. Nixtula ftit mel? Il-minestra tagħna x'taħseb Ġulja? Nixtula ftit mel? Lajba, ħatiġi ftit ta' imma għax ħafna mel ħażina l-pressjoni.